Malti ta' 37 sena mill-imqabba qed ikun investigata l-involviment f'ċirku ta' droga fi Sqallija. Sitt persuni ta' nazzjonalità Taljana kienu arrestati mill-Pulizija tal-Iskwadra Mobli ta' Trapani b'rabta ma' akkuzi ta' pussess u traffikar ta' droga. Dawn il-persuni qegħdin ikunu akkużati li jagħmlu parti minn organizzazzjoni li titraffika droga. Allegatament f'din l-organizzazzjoni hemm involut ukoll ċittadin Malti li huwa xufier tat-trakkijiet fi Sqallija. Il-Malti ilu diġà arrestat għal-aktar minn 5 xhur Sqallija fuq akkużi relatati oħra ta' droga. L-organizzazzjoni allegatament kienet titraffika droga, l-eroina, kokaina u ħaxixa minn Mazzara del Vallo sa Palermo. Din hija waħda mill-ewwel drabi li qed tintuża liġi ġdida tal-kodiċi tal-liġijiet kontra l-mafja li tista' tiġi applikata biex jitwaqfu n-nies li jkunu suspettati b'reati gravi. Fost l-akkużati hemm ukoll ħumara li qed tkun investigata bil-ħtief tat-tifla Denise Pipitone li kien seħħ f'Mazzara del Vallo fl-ewwel ta' Settembru tal-2004, każ li kien iddomina l-aħbarijiet fl-Italja għal xhur sħaħ.